Nil-qaqom għal programmiħor ta' IBS News. Jina Sandra u bħalma ta' bil-forsi kolli nitkellem fuq iċċet bejn Rozien tajjar u Jorgen Fenek. Pero, għabel ma' nibda, nishtiq premessa. Bħala mara fil-politika li li dal-waq sente nofs, mish faċli li li fil-politika. -law l lawel ħaġa li jaraw ija dimara ma tifimx. U ambjet pratikament patriarkali maskilista fejn kif tiftaħħal ek l-ewwel ħaġa li jgħidu lek anke l-attitudni hija ta' xaħat li ma jifimx, jew li taħsibha li taf jew li trida ta' reġina li jew taħseb minni idi. Da kollu għax ikollok opinjoni. Mhix faċli għaliex lil nannisa speċjalment apparti li jikkritikawna dwar x'najdu, kif ngħiduh bliema speed u bliema klim nużaw, jeħlu wkoll kif nidru. X'bajt nirċievi opinjonijiet li ma saqsejċalihom dwar kif nagħmel xari, x'kuluri bess kif nitkellem, mejkap nagħmel, eċetera, eċetera. Frankament mhux ħanati kaskom. Namel l-rit u kif irrid. Tgħid mhux ħanoqgħod inbiddel xari għaliex jgħidli xi ħadd, illum insortajt hekk għax għax Però dik hija il parentesi unala hemm. Mela nibdew naqra fuq din l-istorja fejn kulħadd bħalissa qatt joxa jaqra ċetz. jien il-bira ħamil sa ġa naqrom ħalli naqra kif għandur maħħa pero ħat ma kellem fuq dan il-punt. Rozien bħali hija tfajla minn ormi u semjif u l-affarijiet li għanna inkomuni bejnietna u għahna in nista ħal-ormi tu maħs fenek u għamit. ġenda Anka triq semmejna għali. Iġifiri li kellek u għed tfal li toġbu għalla voljam għara li rajda u kitċed dakul ma kien e bord boy u mux li biskella, tinsewx daf ċert qabel meta ħareċ bej li kellu u Kic u Joseph Muscat, il-nisa kien jirreferi għal-jom bħala sipnittina. Iġviri dik kienet l-ideja li kellu tan nisa Iġviri għara taħsbu li Rozien kella xipo speċjali bħal-ma forsi ħazbeti. Però dawn it tnejn kienu suspettużi ta' xulxin. Tantu ek li u kien joqot l-ura mill-li jikkellem fuq feelings, iktar kien jikkellem naqra fuq il-movimenti tal-ġenitali tijaw, u i għadet lura ura mill-li tajdu li kienet diġa il t-letxur taqla il-flus mill-ITS, ġifiri, she was just a pawn, pero konsapevoli ta' tal-saxħa li kella, fl-ħar mill aħar kull ma kella x-toffri at the end of the day, kien ġisima, her body was her currency said li nishtiq ma nejċek pero diki u l-pozizjoni taħħa Allura, apparti l-pozizjoni taħħa kalla u koll il-ġisima u kienet il-currency taħħa f'dak il-ħin i dejjem xtaqet klima ni kwota ta' mila manis li juma aħjar minna u allura, meta tara naqra il ħistri taħħa dejjem ħarġet maċertu tip tanis, jenigolek, tal-biznis ma kienetx ma wieħed bil minimum wage. Niġġudikaw ma niġġudikawx, mhux affarija, però tinnota ċertu pattern. Il-problema ta, il ta' daw il-ċetz, mhux għax kien mid id-dettalji il-problema ta' dawn il hija li membru parlamentari tuża l-pożizzjoni tagħha biex taqbes għal dak li kien il-mandant jew ja allegatament il-mandant ta' ta' Defni Karwana Galizja u mhux darba u tnejn. Li gidbet u dim il-qorti ġdi li qatma kella relazzjoni u Jorgen Fenek u għada tiġri barra. Jisu maġara xej, mux tal-li biss bis, tal lissa issa ħajjeħ marka mill-leri għax jiridu jkunu jafu minn fejn dawk dawk iċċet. Iġifiri dikija ħaġa li ta' fdal pajis ta' taħt fuq fejn min jikxef il-verita u tajjeb insalbuħ u min jamel il-ħazin li premja ta' vitma. Inġbajt nara dil ipokrisija u daw il-ħafna modi biex jihbew is-sata l-mukelma, misoġinija għal minn ma misoġinija ija l-mibeda il nisa l-oppozit taħħa ja mizandrija li hija l-mibeda tal-irġil. Maħan jifoka fuq di, għax dil-kelm ma sta talmu, mux talmu, għastalmu, xit fisser, pero it sounds nice, it sounds sketchy, u uża kem il-Prim Ministru Roberta Bela kif ukoll la dan la laburisti li askonna fliba baqaw jeżistu jiena, għax dawla laqat kelmu fuq il-violenza domestika, laqat rajtom -um protesta waqt wara li kien hemm il-tabernis, qatt ma -um niftakar li Ma lum edin endaw, biex iġbru l-fanzu jħasajru l-kejkijiet u jgħamlu li jgħidu ta' fuqom. Ma tanċ fikom nisa ta' stafibra ta' għax baxxu raskom bħal sħabkom l-irġil. Iġbiri ma' nix ta' sbukom bejn nisa u irġil Yes, yes, you say yes, so da' sek. Nis bla dakib da' titlu ta' kom, memx nisa laburisti u l-irġil laboristi. Nis bla sinsa United taħt il-kappa tar-reba lej il-flus. Diki kull Il-misoġenija xini, il-misoġenija fejn rajnija? Il-misoġenija rajnija dil-ġimma bis, għanżoma l-artikli tal-ġimma biss, bis, ta' sentenzi tal-orti, meta raġel kien akkużat mill mara u l-istupra, daw kienu mizzewġi, stupra u tal-istupra l, l mara tijaw u eħel community work, dik il-misoġenija, ġveri li tiġi stuprata, dakul kull ma jissarraf, Il-mibeda ta' lejn nisa li ħirġa mill-qorti dik l-miżoġinija u l dawk in nisa jinħana tivuċi ma ħanaqbes għal ħadd iktar just because you're a woman kien timaraw tagħmel ħażin jien mhux għalik om waħdek. X'għal min ħanaqbes iktar? Għal dawk iż-żewġ tfajliet li ġew iffastidjati minn security ta' 50 sena u ma għandhom 17 u 20 sena u alla jbirek da ma ġara Eċi tridu jgħam, ġifiri il-fastidju fuq il-posta xol ma ġara xej, bas namlu il-posters u l-affariet l-oħra, ma ġara xej, xrittu jġri. You are a predator, għax you prey on younger women. Għala t-mur għal biex kun t-istan manipolom dan hija behavior ta' ċertur ġiri, dolk imma, u mux underage, mandu you're still a predator in my books, u mux in my books bis. Pero, hej, dakallu l-ġoġilio, li għalu hija ma ġara at the end of the day. All right. Ma t-tiġuċ li <gumish misogini> nazjonalisti riduwa li mu miżoġeni, Nafu għal-istoria ta' Bernard Grekit t-mejjel bi prudente mara li kienet għada kif korrit. So, it's not your cup of tea. Għax nafu xissar fuq em. U liktar iktar di ċeri on the cake, ija sentenza sospiza emmek tal-għali irrabja rabja tru the roof, l polizija li stupira kollega iktar minn darba u fastidja oħra li kienet reklu ta' dadihla. Immagina, inti tmur fuq il-posta xoll u s-sibda l-ostru jifastidja għagħda u inti ma ta' xħataq battamil. Għalix fan li n-nis ridu nis għandhom familja, n-nis ridu jħalsu il-konti taħħum sa' kemmem xaħat juffri. Allura inti tibda ibda tejt, jena imsalba mdejqa um uh, uh, u qed jiffassidjawni u l-problema li ħadd ma jem Imma l-Maġistrat konsweru Xerri Herrera. ma x'ma kienx hemm xhieda waqt li jistuprak. Din hija daqqa fil-wiċċ għal kull mara li stuprata. li ma rejpist rejpjak? u d in-nies. Lima. X'in sensittività ta' kumment u saqsija wkoll kemm kellha partners qabel u jekk għaxbisit xi kollega għan kelma sur Maġistrata li jajdura konsens ġeveri jiena inħallik t-busni, mux t-ġifuqi jisek xie dubbina terdali xuftejja? no, jekk ma taġobnix ma taġobnix imma leta u la jbirek ħarriċ il-liberat weħel bis sentenza sospida fuq il-harassment tal-reklu ta' iz u għemmek nindunaw xin il-mizoġinija xħireċ mil-qorti xeżempju għet jgħatu l-nis l-oħra, l-inna nisa li għas nistaw nafdaw, la l-immorru, nir-rapportaw il pulizija xinek nara polizija, ra ma min jafdax xinu. Ma nafdax. Il-kondotta nadifa, għadat intalab il-kondotta xandi d-dubji jora maj, jgħu it-sefri forol u ximsi ken ma jirġax. Irridu kunu sodi ma l-polizija li għalew għal-bnidem li vitma ta' anything tikkundanna, tikkundatja, skuzawni, Mela jiena qas il-pulizija li għal ewwel persuna li ħammur għandu jekk iġri xi ħaġa qas nista' nafda. Qas nista' nkunu komdi fuq il-postijiet tax-xoltana u neħlu aħna u aħna l-vitmi kien ukoll nitilqu. Da x'raġunament hu? Dik hija l-miżoġenija roberta u laqda nisa salaburisti. Dik hija l-proppja miżoġenija? Mela x'tikxef fil xi li jikkolludi ma' kriminal li juża il-poter politiku tiegħu biex jiffaċili ta' kriminal? U jien għal dawn it-kellem. U xej iktar. Tislijiet.